Matul intervista Mendru Azzopardi fuq Campus FM, l-Europarlamentari u deputat mexxej tal-Partit Laburista Alex Agius-Saliba iddikjara li sal-lum jiem wara r-reżenja ta' Jennifer Tabone mill-irwol li kienet tokkupa bħala segretarja eżekuttiva tan-nisa Laburisti għadu ma kellimix. Jien għadni ma tkellimx direttament magħha, ġifieri huwa l-President tal-Partit li tkellem magħha. F'kumment li ta' Tabone qalet pubblikament li riżenjat wara li l-uffiċjal fl-OPM Nefel Gava għajjara bil-sin offensiv. Aġir li sa issa għadu ma ġiex ikkundannat pubblikament mill-Prim Ministru Robert Abela. Tabone saħqet li ma tistax tibqa' tagħti sosten lil Partit Laburista peress li ċertu individwi qed jiddettaw l-aġenda tiegħu. Iżda minkejja dan, Alex Agius-Saliba prova jiddistakka ruħu minn individwi li huma parti mis-sistema tiegħu stess. Ma Neville mhuwiex uffiċjal tal-Partit, mhuwiex membru tal-Kumitati. Le mhuwiex uffiċjal tal-Partit Laburista Neville. Fl-istess intervista, Alex Agius-Saliba ikkummenta dwar il-fjuri u x-xemat li jitpoġġew fil-belt bħala tifkira tal-memorja tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia u sejħilhom xenati fil-waqt li insista li issa dawn il-ġesti qed isiru pika aktar milli ġieħ lejn il-memorja tagħha. Kemm id-diskussjonijiet itmi waħda li kellna fil-Parlament u kif ukoll daw ix-xenati min ineħħi l-fjuri, min jitfa' l-fjuri. Mhux aħjar niċċelebraw ħajjita. Jien ma naraħ ix-xenata, ma importax, ma naqblux. Meta mistoqsi dwar Keith Kembri l-ex-Chief of Staff ta' Joseph Muscat magħrufa l-iskandli ta' korruzzjoni u tixħim, id-deputat mexxej tal-Partit Laburista ammetta li x'Kembri għadu jżomm kuntatt mal-Prim Ministru Robert Abela u anke jagħtih pariri b'forma ta' suġġerimenti. Aħna din ngħidu għaliex Keith Kembri huwa akkużat għadu ma nstabx ħadd ilaqqas dan naraw barra ndawru wiċċna jew jibgħatilna messaġġ biex xejn persuna u ma nirrispondux jew niblokkjaw. Labour Party kkarċeħ mill-partit ta' Ismani. Ġifieri mhux l-Andrew Azzopardi laqqas Alex Agius-Saliba il-Partit Laburista keċċieħ. Kif keċċejtu r-Rożier. Imma mhux li ma tikkomunikax ma' persuna. Jiġifieri daqqa jiena għandi suġġerimenti bħal kif għamel darba mija juħol, għaddi li kas, u t-tekil jajtu, ma bsirt lebda, jirix fija ħazi. Desiree Grek, Net News.